Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Appuntament ta' kull sena li mhux ta' min jitilfu, il-programm tal-Karnival fil-Belt Valletta u l-Furjana, mimli ta' sbajda, biskeda fibranti u attivitajiet għal kull età. Issa tratotta għal Malti, kif tal-limt insuq, produzzjoni teatrali li ddur ma' temi sensittivi li jiddominaw relazzjoni bejn studenta u l-allim ta' sewqan tagħha. Il-wirja tal-artist Paul Sherry, The Sound of You Dreaming, tesplora id-dinja tal-ħolm li minkejja li jesistu fi spazju surreali huma xorta imnebħa minn feritajiet qawwijin personali. Swan Lake fuq l-iskrin taċ-ċinema hija opportunità unika biex wieħed jammira mill-viċin id-dettalji eleganti ta' dan il-ballet tant maħbub.